Il-komunità Ormija ingħaqdet biex issellem lil Ramiro Malija, tifel minn ħdana, żagħżugħ biżel u altruist li dejjem rid jgħin lil min ikollu bżonn. Kliem Fader Reno Muscat, ħabib tal-familja fiċ-ċelebrazzjoni ta' ħajjet iż-żagħżugħ li tilef ħajtu traġikament ftit tal-jimilu. L-aħħar tislima saret fil-kolleġjata Arċimatriċi ta' San George f'Ħal-Qormi. Fader Reno qal li din kienet ċelebrazzjoni tal-vjaġġ ta' Ramiro fuq din l-art. Vjaġġ li għalkemm ma kienx twil ħafna kien wieħed li matulu dejjem żamm lil Kristu fiċ-ċentru. U deskriva lil Ramiro bħala żagħżugħ sabiħ minn barra, iżda isbaħ minn ġewwa. Jiena Ramiro ngħid kien tifel sabiħ fid-dera, sabiħ minn barra, imma ħafna u ħafna isbaħ minn ġewwa. Altruist. Bosta minn dawk li kienu preżenti kienu libsin flokkijiet ta' Puttinu Kers u oħrajn b'messaġġi ta' kuraġġ fil-ġlieda kontra l-marda tal-kanċer. Ramiro li hu stess kien fiq mill-marda tal-lukimja, marda li kienet ħakmitu ta' età żgħira, kien qatta snin jgħin lil Puttinu Kers u lil fondazzjonijiet oħrajn. Ma qalx jien irbaħt il-battalja. Issa min ikun fl-istess ilma tiegħi jiġġieled waħdu. Le. Dejjem jara x'jivvinta biex jgħin il-munu fil-bżonn. Fader Reno qal li f'Ramiro dejjem ra żagħżugħ edukatu rispettuż, bħal meta għalkemm partitarju milanist kien jitkellem dwar futbol ma' persuni li jħadnu xi tim ieħor b'rispett kbir. U appella wkoll iż-żgħażagħ li kienu jaħdmu ma' Ramiro fuq proġetti ta' karità biex ikomplu b'dak li bedaw. Ramiro and Friends irid jibqa' jeżisti. Irsistu, għandkom anġlu fis-sema jiggwidakom. Tifqu xaw. Fuq kollox jinsab fejn jinsab, Ramiro se jibqa' f'qalb dawk kollha li hu tanżam qrib tiegħu matul ħajtu, temm jgħid Fader Reno. Fost il-persuni distinti li attendew għal din il-qudiesa kien hemm il-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech.